Mill-istaġun li ġej l-ola kampjonat tal-futbol Malti se jkollu sponsor ġdid il-Kumpanija Internazzjonali ta' Informazzjoni u Servizzi Sportivi 360 Sports. B'dan se jfisser l-ewwel investiment dirett barrani f'pajjiżna li qed jinvesti fil-Malta Premier. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet il-ġimgħa fejn tqal li din il-kumpanija investiet aktar minn 600,000 euro għat-tliet snin li ġejjin. Dan l-investiment se jwassal biex l-ola kampjonat mill-istaġun li ġej se jkollu l-isem ta' 360 Sports Malta Premier. B'dan l-investiment u dħul ieħor għal total ta' madwar €1,000,000, id-dħul għal kampjonat tal-klabs żdied bi 800% u dan se jwassal biex il-kampjonat Malti se jkun qed jagħmel surplus mill-ewwel staġun tiegħu. Iċ-Chairman tal-Premier League Limited Alan Attard tkellem aktar dwar se jfisser dan l-isponsor il-ġdid għall-futbol Malti. Il-kampjonat se jiġi aktar sostenibbli, ġifieri fl-ewwel sena ħankunu qed nagħmlu surplus, kienet waħda mill-għanijiet tagħna mill-bidunet, biss però hija parti mit-tibdil li qegħdin nagħmlu, ġifieri waħda mir-riformi fuq net tal-aġenda tagħna li anke intejbu l-produzzjoni tal-partit li nuru, ovvjament aħna nemmnu li dan kollu f'daqqa se jagħti prodott aħjar. F'din l-istess konferenza tnediet l-emblema l-ġdida għall-kampjonat li bħala parti ċentrali minnu hemm il-Falkun Malti u aktar minn 3,000 persuna ivvutaw għaliha. Rappreżentanti ta' 360 Sports sostnew li bħala kumpanija se jkunu qed jibbażaw f'pajjiżna u se jolqu pjattaforma l-partitari u l-futbol lokali se jiġi promoss madwar id-dinja. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Malta Premier League, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat.